Direttur ta' kumpanija kien immultata 10,000 euro wara li nstabħati mill-qorti taħt il-Maġistrat Klir Stafraġ Zammit taħt il-involontarju ta' Sirjan ta' 18 sena il waqat let sulari wara l-inqata l-ħabel mat-tavla li fuqha kienet ikaħħal waqt li kienet jagħmel xogħol ta' kostruzzjoni fi-skola tal-Gvern. L-inċident seħħ fl-ewwel ta' Awwissu 2014 għal-ħabta ta' nofsinhar fl-iskola sekondarja f'ta' Paris bil-vittma li kien jismu Kassim Ibrahim u kien joqgħod ħaltarxin. Christopher Xkembri ta' 39 sena, direttur ta' kumpanija, kif ukoll Ahmed Ali ta' 41 sena u Fahed Aġan ta' 36 sena kienu jaħdmu fuq il-post u kienu kollha investigati. Ħareġ illi fuq il-post kien hemm diversi nuqqasijiet għal dak li għandu x'jaqsam mas-saħħa u s-sigurtà. Xedu wkoll pulizija u rappreżentanti tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tada li kienet qabdet lil din il-kumpanija biex tirranġa l-iskola wara ħruġ ta' tender. Wara illi semet il-provi l-Maġistrat Klir Stafraġ Zammit qalet illi ma hemm xejn illi jindika li l-vittma kien impjegat ta' Ahmed Ali u Fahed Aġan u għalhekk illiberato. Fl-istess waqt ikkonkludiet illi ħareġ ċar illi Xkembri huwa d-direttur tal-World Plastering Limited. Il-qorti żiedet illi lanqas ħareġ illi Xkembri qabad liż-żewġ koakkużati oħra biex jagħmlu x-xogħol għalih. Min barra hekk sostniet li mhix skuża li Xkembri qal li huwa litterat u ma kienx jaf jaqra littri elettroniċi li kienu ntbatu lilu dwar dak li kien għaddej fis-sit. Kien għalhekk li żammitu unikament responsabbli għall-inċident fatali u multatu 10,000 euro waqt li ornatlu jħallas ukoll 1,000 euro fi spejjeż tal-esperti mqabbdin mill-qorti. Prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Sandra Zammit.